Diġà għaddew jumejn minn mindu feġġew l-akkużi li wieħed mill-Ministri ta' Robert Abela kellu storja ma' wieħed mill-persuni akkużati bl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. War minn hekk qed ikun allegat illi segretarju parlamentari kellha jew kellu relazzjoni intima mas-sit ta' 17 Black Jorgen Fenech. Fost dawk li qed jagħmlu dawn l-allegazzjonijiet serji immens hemm it-tifel ta' Daphne Caruana Galizia, Paul Caruana Galizia, illi fuq Twitter qal ukoll illi Ministru baqa' f'kuntatt ma' Fenech anke wara l-assassinju. U wara illi għaddew aktar minn 48 siegħa skit totali mill-Gvern. Kien għalhekk illi Net News staqsa lill-Ministru Silvio Xkembri jekk dawn l-allegazzjonijiet serjissimi ġewx diskussi fil-laqgħa ta' tlieta tal-Kabinett. Smajna b'allegazzjonijiet fl-aħħar jiem illi kien hemm xi Ministru illi kellu xi kuntatt ma' Jorgen Fenech wara illi sirna nafu illi huwa sit ta' 17 Black. Smajna wkoll illi kien hemm xi Ministru illi kellu history ma' xi wieħed mill-hitmen u xi Junior Minister illi kellu kuntatt ukoll ma' Jorgen Fenech. Xtaqt nistaqsik jekk iddiskutejtux dan fil-Kabinett u jekk tiġħadx illi kellek xi ħaġa x'taqsam. U fil-waqt li aħna imkien ma semmejna xejn dwar l-allegati relazzjonijiet sesswali kien il-Ministru stess illi semmihom. Tistaqsi jekk kellix b'xi mod xi kuntatt ta' attività sesswali jew mhuwiex jew attività kwalunkwe attività ma' Jorgen Fenech jew le ma kelli l-ebda attività nerġa' ngħidlek sesswali u mhix ma' Jorgen Fenech jew ma' kwalunkwe persuna oħra li semmejt. Membru ieħor tal-Kabinett ta' Robert Abela li bħal Silvio Xkembri deret skomda d-domandi tagħna kienet il-Ministru Giulia Farrugia. Jorgen Fenech jiena qatt ma kellimtu ma nafux l-ewwel darba li rajtu kien proprju fuq it-televiżjoni. Għal domanda oħra li saret mill-ġurnalisti, il-Ministru qalet li fl-aħħar snin is-sodda tagħha qasmita biss mar-raġel tagħha. Dawn l-allegazzjonijiet fil-konfront tal-Gvern ħarġu fl-istess jum illi fih Robert Abela stqarr illi ma jafx minhu s-sit tal-kumpanija segreta MacBridge.